ċerimonja ta' ċertifikazzjoni rat 4 parteċipanti itemmu l-programm Way to Work u 3 oħra l-programm Skills for Life, offruti mit-taqsima Skill Up li tnediet f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Way to Work li sar bejn Lulju u Jannar iffoka fuq ħiliet prattiċi bħal maniġġar tal-flus, il-ħin u l-użu ta' trasport pubbliku flimkien ma' żjarat f'postijiet tax-xogħol u esperjenzi ta' volontarjat. Għall-ewwel darba, il-parteċipanti nataw stipendju ta' ftit aktar minn €160 kull 4 ġimgħat. Wara t-taħriġ, uħud bdew ifittxu impjieg jew komplew jitħarġu fosthom mal-Lino Spiteri Foundation. Skills for Life li sar bejn Settembru u Jannar iffoka fuq ħiliet essenzjali tal-ħajja ta' kuljum bħal kura personali u preparazzjoni tal-ikel. Wieħed mill-parteċipanti kompla jaħdem fuq taħriġ, ieħor se jkompli fil-programm Way to Work u ieħor fuq ħiliet għal-għajxien aktar indipendenti. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Xikluna qal li dawn il-programmi jikkumplementaw lil xulxin biex jgħinu lil persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dawn programmi wieħed iħares lej l-abiltajiet tal-persuni fil-ħajja personali, jiġifieri fejn ħares lej hygiene, money management, eċċetera, u ieħor ovvjament jippreparak biex tidħol fid-dinja tax-xogħol. It-tnejn huma importanti meta jiġu flimkien biex fl-aħħar mill-aħħar naraw persuna b'diżabilità tingħata il-ċans li fl-aħħar mill-aħħar tidħol fid-dinja tax-xogħol. Minn mindu tnieda fl-2022, il-programm Way to Work laħaq 55 parteċipant. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia qalet li dawn l-inizjattivi ikomplu jsaħħu soċjetà aktar inklusiva u rrimarkat li Malta għandha l-ogħla rata fl-istorja ta' persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol.